Dejjem bitbissima fuq fommok, b'qalb ta' deb lesta biex tgħin lil kulħadd. Kien b'dan il-mod li bih diversi persuni diskrivew lil Kristina Emzi, is-serba ta' 23 sena residenti San Pawl il-Baħar li sfad vittma ta' traċedja wara li ttajret fi triq notabile fl-Imrieħel. Waħda mill-ewwel reazzjonijiet fuq Facebook għat-telf ta' Kristina kienet propju ta' sieħeb tagħha fejn qal li se tibqa' f'qalbu għal dejjem. B'oħħtu tisħaq li ma tistax temmen li Kristina ma marrix tħabbat fuq il-bieb tad-dar bħalma ta' spiss kienet tagħmel. Kristina kellha wisq qalba l-annimali u kienet tara li fil-ħin liberu tagħha tgħin b'mod speċjali lil klieb abbandonati. L-imħabba ma taqta' xejn b'mod speċjali għall-ikbar ħabib tagħha, Ben, il-kelb li dejjem kien biswita għal iktar minn 11-il sena. Fil-lokalità fejn kienet tgħix, ħafna jiftakru kif kienet qatta ħin taqra xi ktieb filwaqt li tassigura li tgħin bl-aħjar mod lil dawk fil-bżonn. It-tfajla serba mietet fl-isptar wara li l-erba ntlaqtet minn karozza tal-linja. Dwar il-każ għaddejja inkjesta.